Jiena Rodrik Karwana minn Raħal Ġdid, jiena membru tal-Partit Nazzjonalista, jiena attivist tal-Partit Nazzjonalista. Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista għal jekk il-Partit Nazzjonalista jirnexxielu iħallas id-dejn, l-elezzjoni ġenerali li jmiss tkun storja kompletament differenti. Rodrik Karwana, minority leader fil-lokal ta' Raħal Ġdid, għal dan permezz ta' post fuq Facebook f'attakk ieħor lejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fil-kumment tiegħu, dan il-Kunsillier Nazzjonalista għal l-akbar problema li qed jaffaċċja l-partit huwa id-dejn enormi li għandu li kompla jerfa' rasu fi żmien Bernard Grech. U din is-sitwazzjoni mwera Karwana kellu mistoqsija ċara u skjetta kif il-partit jista' qatt jirbaħ elezzjoni jekk il-kap tal-PN qiegħed jistied biex il-bastiment tiegħu ma jeriqx. Kien hawn li Karwana ħarġ b'idea li l-PN għandu jagħmel crowdfunding biex iħallsu l-ammonti kbar ta' dejn li għandu. Din l-idea ġabet rabja minn diversi partitali nazzjonalisti stess. Iżda quddiem din il-kritika, Karwana insista li jekk jirnexxielu jħallas dan id-dejn, il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-gvern. Is-saga dwar din is-sitwazzjoni finanzjarja prekarja ilha għaddejja għal diversi snin fil-Partit Nazzjonalista, primarjament wara li niżel mill-poter fl-2013. Tant li taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech sa minn Ottubru tal-2020 il-Partit Nazzjonalista baqa' ma pubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu bi ksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Kull sena, il-partiti politiċi huma obbligati li jippreżentaw ir-rapporti awditjati u donazzjonijiet tagħhom lill-Kummissjoni Elettorali.